Din l-isfida tirrappreżenta l-vjaġġ ta' dawk kollha li qed jippruvaw jiġbru lura ħajjithom. Sostna dan l-eks futboler Miguel Mifsud, il-persuna li wara snin bil-vizzju ikraħ ta' droga, għażel li jfittex l-għajnuna u jdur fuq il-Caritas sabiex illum qiegħed f'pożizzjoni li jiżra l-kuraġġ f'dawk kollha li jinsabu maħkuma mill-vizzju ta' droga. Fil-passat Miguel kien għamel żmien ta' riabilitazzjoni fiċ-ċentru terapeutiku ta' San Blas biex jikseb ħajtu lura minn dipendenza ta' numru ta' snin fuq sostanzi u għal dan l-iskop li fl-aħħar snin wettaq numru ta' sfidi b'Risk Caritas Malta u biex qajjem kuxjenza favur ħajja sana il-bot mid-droga u biex wara kollox jagħmel kuraġġ lil dawk li bħalissa huma maħkumin minn xi vizzju. Fuq il-programm Net Live Miguel Mifsud saħaq illi din l-isfida tirrappreżenta dik iż-żerrija ta' tama li anke tkun fl-iktar moment ħażin fil-ħajja tiegħek, inti xorta waħda tista' tagħżel li tibdel ħajtek u tilqa' l-isfidi kollha. Ħbieb ġew antiki forsi plejers li kont nilab magħhom, nies oħra li kont rieħeb magħhom. Allura da kollu ġejna ħaġa waħda flimkien u ma kinitx biss challenge hija vera hija l-ġirja, però ma kinitx il-ġirja nse imma l-messaġġ li aħna ovvjament ridna nwasslu li huwa messaġġ ta' tama l kulħadd. Fuq Net Television u stqar li apparti l-isfida nnifisha li ġabitlu sodisfazzjon kbir u qed ikompli jaħdem sabiex jaspira nies oħra jersqu lejn il-Caritas u jagħmlu dak il-pass diffiċli. Miguel Mifsud irringrazzja lil dawk kollha li marru jappoġġjaw fuq din il-ġirja hekk koraġġuża, ġirja tal-fuq minn 22 siegħa. Il-ġirja kienet hemm biex inwasslu messaġġ, il-messaġġ kien ċar li kbira kemm kbira l-problema li għaddej fiha jiena tajjeb wieħed jgħid illi sa 6 snin ilu kont qiegħed tlift kollox tista' tgħid fil-ħajja tiegħi letteralment sibt il-qiegħ. Meta l-bniedem jirrealizzaw jgħid jiena ħa nagħmel xi ħaġa huwa possibbli li terġa' tqum fuq saqajk u terġa' ġġib ħajtek lura. U sostna wkoll li fiżikament ma kienx faċli, però bil-ħsieb li serjejn jinġabru l-flus għal Caritas u li qed ikompli jixpruna l-arfin dwar l-effetti ta' dan il-vizzju erridi, Miguel kompla għaddej sakemm lesta din l-isfida. Miguel Mifsud għalaq billi għal darb'oħra appella lil dawk kollha li għaddejjin minn problemi ta' droga u ta' saħħa mentali sabiex jersqu l-qudiem u jitkellmu, mhux biss għalihom, imma anke minħabba l-uġieħ li jikkawżaw lil dawk l-aktar viċin tagħhom. Mhix faċli, tajjeb wieħed jgħid li faċli mhix, però ġurnata b'ġurnata taqbad tirbaħ ħajtek l-affarijiet jibdew jitranġew u dak il-mument li inti tibda tinduna li iwa jiena kapaċi, iwa terġa' taqbad temmen fik innifsek u bekk iġġib identità tiegħek ġdida. Matthew Polidano għal Net News.